Then how come the decision you had the program Sports Talk din il-ġimgħa qegħdin fil-padiljon tal-basketball ġewwa ta' Qali fejn ftit tal-ġimgħa tiru ġi ippreżentat il-proġett ġdid li il-Malta Basketball Association flimkien ma' Sports Malta għamlu biex għamlu l-innovazzjoni kompluta ta' dan il-kumpless sportiv ġewwa pajjiżna. Magħna llum għandna lil Joseph Muscat, Segretarju Ġenerali tal-Malta Basketball Association, illi nistgħu ngħidu kien il-moħħ wara dan il-rinnovament hawnhekk ġewwa ta' Qali u miegħu ħan iddiskutu dan il-proġett u x'impatt ħajkollu wkoll fuq il-logħba tal-basketball kemm f'Malta kif ukoll fix-xena internazzjonali. Joe, grazzi tal-qed istedina tagħna. Thank you tal-istudentuni. L-ewwel nett, għal min ma jiġix tant regolari hawnhekk għall-basketball u jitħallaw ġew, jara xi ħaġa ovvjament tibqa' mbella bil-kambjament kbir illi kien hawnhekk ġewwa l-padiljun. Forsi tina idea ta' xogħol li sar u ovvjament iċ-challenges li kellkom biex tagħmlu dal proġett. Yes, sa, l-ewwel nies da xogħol sar fuq two faces. L-ewwel bdilna l-qoxra ta' barra dik kienet xi tliet snin ilu. Tagħmel nifakkar li hawnhekk kien hanger tal-ajruplani tal-gwerra ta' 1942, ġifieri immaġina l-basketball iktar minn 50 sena nilagħbu ġo hanger tal-gwerra. Tliet snin ilu dejjem flimkien ma' Sport Malta għamilna l-ewwel fażi fejn bdilna l-qoxra ta' barra li mill-fdewwex il-ħadid sar breaks u nbidel is-saqof ukoll. U s-sena li għaddiet għamilna refurbishment ta' ġewwa, ġifieri l-istands kollha, għamilna offiċini ġodda, għamilna kafeterja, għamilna ġi an international basketball court. Fl-aħħar nistgħu ngħidu li l-basketball ma' Malta għandna kort tal-basketball. Forsi il-challenges kbar li kellkom, forsi xi problemi li kellkom biex tagħmlu dal proġett tagħmluh kif tixtaqtu intom? Problemi as such, I mean, problemi ta' xogħol dejjem ħajkollok, imma ma kien hemm xi problemi għax kellna ddiżinjajna minn qabel, nafu x'ridna, ovvjament aħna tmur barra minn Malta tara courts oħra tara x'għandhom x'għandhomx, allura inti qed tieħu dawk l-idejat. Trid titfa dawk l-idejat fl-ispazju li għandek inti hemmhekk kienet l-ikbar challenge li kellna li għalkemm hawnhekk taraħ kbir ma mhuwiex daqshekk bħala area mhix daqshekk. Allora biex iddaħħal inti dawk l-idejat dik il-xi ħaġa li tidher internazzjonali fil-post li kellna naħsbu sew niddiżinjaw sew ma ħareġ sa' nsitra minna anke l-offiċini overlooking il-kort ukoll hawnhekk. Jiġifieri biex nagħtu idea, x'huma liema faċilitajiet ġew innovati u kien eżattament ix-xogħol li sar? Mela, ġi rinnovat, jiġifieri l-istands kollha, aħna gattjajna kollox kull ma ħallejna l-kort għax il-kort minnux li konna minnih il-parke, il-kort nifhem bħala parke. Ma gattjajna kollox, l-erja kollha li kellna jiġifieri madwar il-kort. Għamilna stands mad-dawra kollha fejn qabel aħna kellna stands VIP stands u l-faċċata biss, issa sar mad-dawra kollha, barra minn hekk għamilna ġi xkurvi li ħarġu ħalwin, imma l-iktar ħaġa importanti li kellna f'moħħna hija li nagħmlu stands għal persuni b'diżabilità. Dak għandna bi-chairlift kollox, jiġifieri għandna żewġ postijiet għalhom two platforms li ħsibna għal kulħadd. Apparti dik imbagħad kif qed ngħidlek għandna l-offiċini għamilna changing rooms, ġodda għandna sit changing rooms, għandna kafeterja fuq, għandna area isfel għal gym kbir ukoll, jiġifieri yes, għamilna ħafna u storage ovvjament. Ovvjament, sfortunatament minħabba l-pandemija, dan il-post ma jistax jiġi imgawdi
minn nies li jħobbu logħba tal-basketball minn supporters tal-clubs. Eżatt. Però naħseb żgur li għall-players u għall-uffiċjali li qegħdin jilagħbu din il-logħba, naħseb dan il-proġett kien stimolu ġdid għalihom biex jilagħbu l-logħba. Fil-fatt il-feedback li kellna ġifieri dik minn kulħadd minn players, minn clubs, mill-medja ġifieri li iġalek titħol, tieħu gost, tilab aħjar, you know. Meta inti għandek xi ħaġa li qed tgħid qed tilab xi ħaġa professjonali, hija iġalek iktar tagħmel dak. Issa bħala supporters, parents, whatever, vera ma jistgħux ħabba l-pandemija, biss aħna għamilna qed nagħtu kull logħba ta' żarb kollox live. Għandna kamera ġifieri automated kollox, ġib jatru l-fiba u kull logħba nerjawha fuq YouTube, at least mhux qegħdin hawn qed jaraw il-logħob ukoll, qed naqdu lill-supporters u l-parents hekk. Ovvjament, jekk kellkomx xi tip ta' feedback minn barra, ovvjament, hawnhekk hemm il-darba kellkom organizzajtu tournaments għaw Malta tal-FIBA u nimmaġina li uffiċjali u għalja barra meta jaraw il-kambjament li kien hawn, żgur li l-feedback tagħhom immaġina kien pożittiv. Yes, fil-fatt il-Direttur Ġenerali tal-FIBA Europe xin ra x'batna kienet jiffollow jana u hekk. Baqgħu mistaġbin ġifieri anke tajnih l-opening bil-li rnexxielna nagħmlu li għal-kelma li f'sens ta' hija kera u sabiħa, ħanajtek, kera il-mod kif kien qal, ma sabiħa issa għallum x'għandna. Meta kien ġi about 8 years ago l-ewwel darba u hekk u kien daħal ma qalilna xejn ma qalli meta ġejt 8 years ago li ngħid ma kif jista' jkun jilagħbu basketball f'dal-post il-Maltin, kif jista' jkun? Issa at least għandkom biex tiftaħru li għandkom livell ma' kull pajjiż li hawn fl-Ewropa. Ġifieri għandkom biex tkunu gburin x'għamiltu. U dawk il-klim kienu sbieħ ta' qabel kienu korroħ li konna nilagħbu qishu ġo garax. Imma at least issa nistgħu morru wiċċa minn quddiem kullum kien u jiġu fil-fatt diġà kellna ċertu timijiet, clubs biex jiġu jagħmlu training hawnhekk Malta. Ma bħalissa ħabba l-pandemija naqra diffiċli biex naċċettawhom dawk. Ovvjament, anke meta ġi llonċjat kien intqal li din ħajkun wieħed mill-venues prinċipali għall-logħob tal-pajjiż iż-żgħar fis-sena 2023. Però apparti minn hekk, ovvjament, speċjalment f'dan iż-żmien diffiċli ta' pandemija, ovvjament l-effetti tagħha nkunu nafu aktar wara li tispiċċa l-pandemija aktar milli bħalissa. Ovvjament hemm bżonn għal kull assoċjazzjoni input finanzjarju biex tkun tista' tirranja dan il-venju. Kemm ħajkun importanti għalikom issa li timmarketjaw il-post u jinnexxielkom torganizzaw attivitajiet u anki speċjalment tournaments u ġibu klabs minn barra biex ovvjament tingħataw dak l-inċentiv finanzjarju biex jgħinu l-assoċjazzjoni. Eżatt, kif ġa semmejtlek ftit qabel, diġà kellna kontatti ma' barra, kkontattjawna li xtaqgħu jiġu jagħmlu stariex tagħhom hawnhekk, anke l-FIBA ġifieri issa tistgħu tagħmlu iktar tournaments, għandkom biex, għandkom faċilitajiet, x'apparti hawnhekk għandna two training courts għaw adjacent, ġifieri li jista' bniedem juża. Ma kif qed ngħidlek, ma nistgħux nagħmlu pjanijiet tal-issa ħabba l-pandemija, ma nafx meta ħad tieqaf kif ħad tkun il quddiem ġifieri yes, but għandna fej nimirħu ħanajtek f'din il-linja. Ovvjament naħseb meta tara post bħal dan, meta tara plejer żgħar nitkellmu fuq tfal aktar, meta għalihom huwa inċentiv kbir, naħseb hija attrazzjoni ikbar illi jieħdu l-sport tal-basketball ma nafx. Eżatt, ħanajtek il-plejers li għandna bħalissa ġifieri ovvjament jilagħbu hawnhekk. Fil-bidu li nfetaħu bdew jitlu ikonna l-op, l-ewwel darba li jitlu għaw tarhom
jihdu ritrat, jihdu selfies mal post. Tant għal-jom hija xi ħaġa li x'kellna qabel x'hawn issa hija baħar jaqsem, baħar jaqsam ħafna. Il-problema nerġgħu ngħidu tal-pandemija, ġifri n-nies barranin mhux qed jitlu, ara ma jistgħux japprezzaw ħafna għalkemm tara minn fuq ritratti, minn fuq il-videos, tajt hija nbidel, ma meta titħolaw l-effett li jħalli fuqek, meta titħol taraħ reali tirfeż ġo fih hija totalment differenti minn fuq ritratt. Fl-aħħar nerġgħu, inti minn tiġ bdiet hemm idħol tidher ħafna, però ovvjament ix-xogħol hawnhekk kulħadd jaraw. Kemm kien ta' soddisfazzjon għalik b'mod personali illi tagħmel dan il-proġett għall-isport li tantħobb. Eżatt. Jiena vera ma tantx inħobb nidher għax l-importanti li qed tagħmel ix-xogħol u qed taqdi lil kulħadd. Biss da isu għamiltu l-baby tiegħi, l-baby tiegħi f'sens ta' minn għatta design, għan itkellemek, design u biex nimplementa x-xogħol. Jiena forsi naqra fortuna ta' xuwa il-linja ta' xogħol tiegħi kulħadd jaf hawnhekk aħna kulħadd volontier, ma x-xogħol tiegħi huwa dan il-qasam. Allora kienet iktar faċli għalija biex nagħmel ċertu affarijiet ma fuq design jiġifieri disinjajt ħafna minnu jiena, implementajt ix-xogħol bħala project management għamiltu jien, ma minn hawn nixtieq ningrazzja l-perit tagħna ovvjament billi tagħmel disin u ma jkunx fiha bli bħala strutturali l-perit irid joħroġ. Il-perit Edgar Carmona Montalto, ġifieri li dejjem spalla kbira għalina u ħdimna jitfit u dak l-idejat li għamiltu krejajt u dejjem sab structure li jagħmelhom viabli li jsiru. Joe Muscat, grazzi. Thank you very much.